Żewġ riżenji oħra għal Robert Tabela, żewġ riżenji mill-qalba ta' Kastilja u persuni prominenti sew fil-magna tal-propaganda politika, Sandro Kraus u Nigel Vella. Kraus li saftit tal-jimilu kien responsabbli mill-Customer Care tal-Uffiċċju tal-Prim Ministru huwa l-istess persuna li Melvin Teuma indika bħala l-uffiċjal li ranġalu biex jiltaqa' mal-ex Chief of Staff ta' Joseph Muscat Keith Schembri u li taħ il-ġob mal-gvern. L-istess persuna li skont il-middleman fl-assassinju ta' Daphne Caruana Galizja ħal famus ritratt ta' Teuma ma' Keith Schembri fl-uffiċċju tiegħu f'Kastilja. Taħt ġurament Kraus għalli nesa li jagħmel dan kollu. Nigel Vella fi ftit snin avvanza minn kap tal-komunikazzjoni tal-Partit Laburista għal viċi kap tal-komunikazzjoni f'Kastilja u sentejn ilu tpoġġa gvernatur fuq l-Awtorità għall-Innovazzjoni Diġitali Maltija, l-awtorità li tirregola l-qasam tal-blockchain f'pajjiżna. Affaċċjajna lill-Ministru Clayton Bartolo dwar dawn l-aħħar riżenji. Iżda fit-tweġibiet tiegħu baqa' jirrepeti l-istess kliem. Il-laqgħa tal-bieraħ ta' Kastilja kienet laqgħa normali li jkollna kabinett darba fil-ġimgħa, grupp parlamentari darba fil-ġimgħa wkoll. Jiena qed nassigurak li l-laqgħa li kellna l-bieraħ kienet waħda normalissima. Jiena qed ngħidlek li dan huwa gvern li jiddeċiedu jmexxi l qudiem l-affarijiet li għandu jieħu. Fil-waqt li Nigel Vella jidher li għandu postu lest diġà fil-Malta Enterprise, Sandro Kraus se jkun qed jieħu ftit ta' żmien għal mistrieħ, iżda hu mifhum li anke hu se jingħata ġobb ieħor mal-gvern.